Minkejja li l-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet għażel is-slogan Gvern li jaħdem ħarsa lejn l-ewwel sena tal-Gvern Laburista turi li fir-realtà dan hu gvern li jaħdmek. Dan mhux gvern li jaħdem, dan hu gvern li jaħdmek. U l-aktar li jħadmek hija fuq l-għajta ewlenija tiegħu, Malta tagħna l-koll. Dan huwa gvern li jaħdmek għaliex wedek ħaġa u wettaq bil-maqlub, wettaq ħwejjeġ kontroversjali wara laħbi jomlok fil-programm elettorali, jipprova kontinwament jitħaq f'wiċċek u ma jarax l-interess tiegħek imma jpoġġi l-interessi partiġjani politiċi tiegħu qabel l-interessi tiegħu. Stqar dan il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern li jaħdmek. Simon Busuttil semma lista ta' punti fejn il-Gvern Laburista fl-ewwel sena falla, il-qat illum il-ġurnata kważi laħħaqet 8,000 persuna u għala minn meta kienet għaddejja riċessjoni globali, dan minn barra numru ta' ċifri ekonomiċi inkwetanti bħat tnaqqis fil-produzzjoni industrijali u tnaqqis fl-esportazzjoni u l-importazzjoni. Fl-istess ħin, żdied id-deficit u l-Kummissjoni Ewropea ħabbret li pajjiżna mhux se joħroġ mill-proċedura tad-deficit eċċessiv, madankollu l-Gvern qed jonfoq bla doċċ fuq nies tal-qalba. Il-kap tal-Oppożizzjoni semma wkoll li fil-qasam tas-saħħa żdiedu l-problemi u l-meritokrazija ntremiet kemm ilu Gvern Laburista fil-poter tant li persuni qed jiġu impjegati minħabba li huma qraba jew qrib tal-uffiċjali u delegati tal-Partit Laburista. Gvern Laburista ta' wkoll numru ta' transfers vendikattivi u promozzjonijiet li fosthom hemm numru li huma illegali. Intessit ukoll it-trasparenza bil-Gvern jaħbil ftehim ma' Henley and Partners u l-pagi tan-nies tal-qalba li gawdew minn impjieg. Gvern Laburista mar lura wkoll mill-wiegħda ta' responsabilità politika, membri tal-Gvern li jiksru l-kodiċi tal-etika jew li ddikjaraw assi folozz u l-Awditur Ġenerali li kkundanna lil Chris Cardona minħabba intħil dirett floti ta' tenders. Dan hu gvern ukoll li minflok jiġġieled il-korruzzjoni mhux se jieħu passi kriminali kontra min xaħħam uffiċjali tal-Ena Malta u ndaħal fil-kors tal-ġustizzja. Inkwetanti wkoll li dan il-gvern qed jattakka b'mod konsistenti lill istituzzjonijiet indipendenti bħal ġustizzja, b'kummissarju tal-Pulizija li llum sar pupazz f'idejn il-Prim Ministru. Il-gvern ħakemm ukoll lill-Armata u saret takeover ta' awtoritajiet li llum qed jitmexxew minn uffiċjali tal-gvern. U fil-waqt li Malta kellha tkun l-aqwa fl-Ewropa, id-deċiżjonijiet tal-gvern bħall-beħ taċ-ċittadinanza, il-każ tal-pushbacks u l-attitudni tal-gvern lejn il-Kummissjoni Ewropea iżolawna mill-kumplament tal-Ewropa. Min-naħa l-oħra l-Oppożizzjoni f'din is-sena ħadmet b'mod ċar biex tkun oppożizzjoni effettiva u kostruttiva minkejja l-attakki, insulti u theddid mill-gvern. Simon Busuttil iddikjara din l-attitudni tal-gvern bħala waħda inkwetanti f'demokrazija, attitudni li turi gvern il-maġġoranza li kiseb telatlu għar rasu u b'din il-maġġoranza qed jipprova jirrombla minn fuq kulħadd.